jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fl-għeluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela wissa kontra l-apatija li jrid jiżra l-Partit Nazzjonalista. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Dr. Abela tkellem favur l-entużjażmu politiku fil-lokalitajiet għal kontrarju ta' dak li qal il-Partit Nazzjonalista u sellem lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Mijiet ta' persuni li lesti jagħtu ħinhom u t-talent tagħhom. Imbagħad kellna l dawk qalulna dawk illi jieħdu n-nifs ta' kuljum billi jdaħlu il-qtieħ il-qalb qalulna m'hawnx interess. M'hemmx interess qalulna. Merġajnu rejna li f'dal pajjiż ma jerbaħx il-qtieħ il-qalb imma jirbaħ l-interess u l-entużjażmu li inti anke bħala mexxej timmotiva n-nies, timmotivhom biex joħorġu l-aqwa minnhom infushom. Dr. Abela nnota kif l-interess ma jfissirx li wieħed jaqbel dejjem, anzi ħeġġeġ biex il-Partit Laburista ikun post li jilqa' id-diskussjoni fih danu. Imma d-diskussjoni aħna d-diskussjoni li toħloq il-ħsieb liberu dejjem konna għadna u nibqgħu nilqgħuha f'dan il-partit. Wa irridu nibqgħu. Hawnhekk saħa kif din id-diskussjoni trid tixpruna it-triq li jieħu pajjiżna. X'futur irridu għal dan il-pajjiż? U dik id-diskussjoni mbagħad dak kollu li joħroġ minna rridu nkomplu nimplementawh għat-titjib tal-futur ta' dan il-pajjiż. Pajjiż li rridu nibqgħu immexxuh il-qudiem u kunu miegħi ħalli nagħtu s-saħħa lil Malta.